Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ tmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejknin fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li kell jasal ukoll għal min għandu bżonn tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew ninġabru għal dan il-mument ta' talb flimkien. Ejjew nitolbu l-mulej jkompli jmexxina fil-bidu ta' din is-sena. Ejjew nkomplu naħsbu dak li l-mulej jixtieq minna. Għalkemm il-darba ma weġibniex għal dawn is-sejħat mulej ħniena. Mulej ħniena. Għalkemm il-darba forsi inqasna mir-rispett u l-imħabba lejn il-proxmu. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Għalkemm il-darba tajna forsi eżempju ħażin, speċjalment lit-tfal u liż-żgħażagħ. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, bit-twelid ta' ibnek il-waħdieni inti tajt bidu għall-emil tiegħek tal-aġeb biex isseħħ il-fidwa tal-poplu tiegħek. Wettaq il-fidi fina għaddejja tiegħek u ibqa' mexxina int sa ma naslu biex niksbu il-premju tal-glorja li inti wettna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Uliedi, tħallux min iqarraq bikom. Min jagħmel il-ġustizzja u ġust fih innifsu, bħalma Kristu huwa ġust. Iżda min jagħmel id-dnub ġej mix-xitan, għax ix-xitan dineb sa mill-bidu. Kien għalhekk li der l-iben ta' Alla biex iħodd kull ma għamel ix-xitan. Kull min imwielet minn Alla ma jagħmilx dnub, għax iż-żerrija ta' Alla tibqa' fih. Ma jistax jidneb għax hu imwielet minn Alla. B'dan jidhru wkoll huma ulied Alla u min huma ulied ix-xitan. Għax min ma jagħmilx il-ġustizzja mhuwiex minn Alla, anqas min ma jħobbx lil ħuh. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lil Alla. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna, flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-mulej għanja ġdida,
għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibditlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. U rjat il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fija. Ħajċabxbu xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jajtu bil-ferħ. Flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel il-ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Fl-modi kellem l-missirijietna ħafna drabi u bħafna manjeri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien u kellimna permezz ta' Ibnu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġwanni reġa' kien hemm ma' tnejn mid-dixxipli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla. Iż-żewġ dixxipli semgħuh jgħid dan u marru wara Ġesu. Ġesu dar u rom mexin warajh u qalilhom: Xi tridu? Iżda huma staqsewh: Fejn toqgħod Rabbi? Li tfisser Mgħallem. U weġibhom: Ejjew u taraw. U marru miegħu. U raw fejn kien joqgħod u dakinhar baqgħu miegħu. Kien ħabta tal-10 siegħa. Wieħed mit-tnejn li semgħu x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu kien Indri, hu Xmun Petru. L-ewwel ma għamel mar isib lil ħuh Xmun u qallu: Sibna l-Messija li tfisser Kristu. U ħadu għand Ġesu. Ġesu ħares leħ u qallu: Inti Xmun bin Ġwanni, inti tissejjaħ Kefa jew Petru. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-kelma li smajna llum kemm l-ewwel qari kif ukoll l-Evanġelju ipoġġulna għażliet fil-ħajja tagħna. L-għażliet illi aħna għandna qudiemna. Forsi l-għażliet ta' din is-sena li għadna qed nibdew. Forsi xi proponiment li għamilna li nispera ma ninsewhx wara ġimgħa. L-għażliet illi aħna nagħmlu fil-ħajja tagħna. Fil-fatt l-ewwel qari insibu l-għażla li l-bniedem li jemmen kontinwament irid jagħmel bejn l-imħabba u l-ġustizzja ta' Alla u dak illi huwa id-dnub, it-tentazzjoni tal-għadu tagħna, ix-xitan, fejn jipprova jisir ilna il-ferħ mill-qalb tagħna. Ejju wara illi qegħdin niċċelebraw dawn il-festi solenni f'dawn il-ġranet. Naraw kif matul din is-sena ħanibqgħu nżommu din il-ġustizzja u l-imħabba ta' Alla, dan il-ferħ ġenwin li jtina l-mulej, tul il-jiem ta' din is-sena. U mhux wara li jgħaddi kollox nerġgħu nibdew għar-rutina u l-ħajja tagħna u forsi nitbedu wkoll mis-sagramenti u nitbedu minn mal-mulej. Il-Vanġelu itina iżjed minn dawn l-għażliet. Il-Vanġelu itina l-ewwel għażla
illi Ġwanni jgħid li żewġ dixxipli li kienu miegħu araw il-ħaruf ta' Alla. Hija l-għażla li jien irid inkun ċert illi qed nimxi wara Ġesu u mhux wara bniedem, laqqas wara il-bniedem illi jgħidli fuq Ġesu bħalma kien Ġwanni l-Battista li kien qed jipprepara n-nies biex jimxu wara il-Messija, wara Ġesu biex jarfuh. Imma rrid inkun verament qed nimxi wara Ġesu u mhux wara l-bniedem. Wis inqas wara l-affarijiet ta' din id-dinja li kollha jispiċċaw u jgħaddu. U l-ewwel pass huwa araw il-ħaruf t'Alla. Anki jien bħala saċerdot, anki jien li qed tisma' u temmen. U qgħod attent li n-nies ma torbothomx miegħek, imma twassalhom għand Sidna Ġesu Kristu. U din l-iktar ħaġa li rridu noqogħdu attenti għaliha, għax mill-aspett uman kulħadd jieħu pjaċir jekk ikollu n-nies illi qegħdin ikellmuh, juruh ir-rispett, jimxu anki forsi u jsegwu dak illi wieħed ikun qed jgħid bħala bniedem, imma hemmhekk dik mhix biżżejjed. Ġwanni l-Battista lid-dixxipli tiegħu jgħinhom biex jarfu lil Ġesu, biex jaslu għand Ġesu. U allura l-ewwel pass huwa din l-għażla ta' Ġesu fil-ħajja tiegħi. Li jien verament qed nimxi warajh u mhux wara bniedem jew wara xi ħaġa oħra illi tispiċċa, illi tgħaddi. Il-pass l-ieħor illi itina l-Evanġelju anki tal-lum hija l-għażla illi dawn it-tnejn marru wara Ġesu u Ġesu jidur lehom jgħidulhom xi tridu. Iva, irridu nagħmluha din il-mistoqsija wkoll. Ġesu qed jagħmilha lilna llum. Xi tridu intom minn din is-sena? Xi tridu intom mill-ħajja tagħkom? X'inhuma l-għażliet li l-mulej jogħġbuh u l-għażliet li l-mulej ma jridhomx? U allura din il-mistoqsija li Ġesu jagħmel lil dawn iż-żewġ dixxipli hija l-mistoqsija li rridu nwiġbu aħna wkoll. Xi trid int mill-ħajja tiegħek? Ġesu qed jisaqsijilek illum. Dawn iż-żewġ dixxipli fost ħafna affarijiet x'setgħu jwieġbu qalulu fejn toqgħod Rabbi. Imma hu jwieġibhom u jgħidilhom ejjew u taraw. U allura wara xi trid jekk verament trid il-Ġesu, trid inti tkun lest li tagħmel l-esperjenza tiegħu. Marru warajh. Għamlu il-ġurnata miegħu. Kemm importanti li anki min jista' jersaq li s-sagramenti mhux nersqu biss fi żmien tal-miliet u l-ewwel tas-sena u issa niċċelebraw l-Epifanija. Kemm huwa importanti li matul is-sena nibqa' jien nersaq regolari għas-sagramenti biex mhux nagħmel it-talba tax-xewqa ta' tqarbina, imma nagħmel it-tqarbina nnifisha li nirċievi il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu mal-komunità. Jekk jiena nista' u tngħidu dan id-diskors għaliex jista' jkun illum kombinazzjoni għad hemm xi tfal u żgħażagħ fid-dar u qegħdin isegwu dan il-kliem man-nanniet, mal-ġenituri, anċizzijiet. U forsi din il-kelma tolqtok ftit. Kemm jiena konsistenti u se nibqa' nersaq biex nagħmel l-esperjenza ta' Ġesu matul din is-sena. Jew jgħaddu dawn l-4 ijiem u nerġgħu naqgħu fir-rutina tas-soltu. U la tajjeb illi aħna bħal dawn iż-żewġ dixxipli wkoll illi marru wara Ġesu u għamlu l-ġurnata miegħu ejjew u taraw, għamlu din l-esperjenza. Forsi hawn tfal u żgħażagħ li qegħdin isegwu wkoll b'kombinazzjoni u qed iħossu fihom is-sejħa għal ħajja reliġjuża jew saċerdotali. Taqtax qalbek, kulħadd minn hemm beda bl-ewwel passi. Fittex l-għajnuna. Fittex min jista' jgħinek. Fittex min jista' jgħinek tiskopri iżjed b'dik ix-xewqa li hemm fil-qalb tiegħek. Għax bekk nagħmel l-esperjenza ta' Ġesu. Finalment,
Wieħed minn dawn iż-żewġ disċipli li għamel il-ġurnata mar wara Ġesu kien Indri u kellu ħuħ. Kellu ħuħ x'mu. L-iktar tard Ġesu jgħidlu Pietru, itih l-isem ta' Pietru. U allura jien tant irid inkun anke konvint mill-għażla tiegħi, milli nagħmel esperjenza regolari ta' Ġesu fil-ħajja tiegħi, li mbagħad inkun ħaġa waħda ma' Ġesu u nistieden lil ħaddieħor. Ejja inti wkoll. Forsi anki wara dan iż-żmien li għaddejna minnu qed jerġgħu jirrankaw il-gruppi fil-parroċċji tagħna, qed jerġgħu jirrankaw dawn l-attivitajiet ta' mixja spiritwali. Forsi nagħmlu l-istediniet lil xi oħrajn biex jattendu ħalli nieħdu ħsieb il-formazzjoni tagħna u nersqu iktar qrib lejn il-mulej Ġesu. Però xi kultant nagħmlu l-istedina u ma tirnexxix dak li jkun ma jiġix. U forsi hawn nistgħu nagħmlu il-pass li forsi ma tantx naħsbu fuqu, illi nkunu lesti illi mhux biss nistiednu lil ħaddieħor, imma ngħidlu ħanaddi għalik. Ejja niltaqgħu f'post ħanimxu flimkien, ħanamlu kuraġġ il xulxin ma tiġix waħdek. Il-mod kif issir l-istedina tista' tkun effettiva jew le. U allura jew nitolbu l-mulej f'din il-qudiesa biex mhux biss nagħmlu l-għażla tajba li nimxu wara Ġesu, imma anki nkunu kapaċi nistiednu b'mod effettiv lil ħaddieħor biex jimxi wara Ġesu, kif għamel Indri meta sejjaħ lil ħuħ xmun. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa inresqu t-talbit tagħna. Għal-membri tal-poplu tiegħek li jirċievu s-sejħa li jimxu mill-qrib wara Kristu fil-ħajja reliġjuża u fis-saċerdozju ministerjali nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Allati li għalihom it-twelid tal-feddej ma jfisser xejn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għaż-żgħażagħ li jħossu s-sejħa li jimxu wara Kristu ibnek b'impenn radikali biex ikollhom il-kuraġġ biex iwieġbu bil-ġenerożità u l-ħeġġa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina biex nifhmu li ma nistgħux inkunu wliedek jekk ma nurux imħabba u ġustizzja lejħutna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla missierna, ibnek ġie fid-dinja biex jeqret il-qawwa tal-ħażin. Għatina l-kuraġġ biex nimxu warajh u niftħu l-għajnejn ta' qalbna ħalli niksbu l-ħelsien u naraw is-salvazzjoni ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-idejk is-sakrifiċċju wa tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża
Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li inti tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu sidna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa, għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem. U bis-saħħa tal-aqda tiegħu magħna saħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u flimkien intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni kollha li wednihom it-talb tagħna quddiemek, mod speċjali għat-tfal u żgħażagħ li l-mulej qed isejjaħ biex jimxu warajh iktar fil-qrib. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib
iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina nitolbuk u Alla li tista' kollox li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inbirku il-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet,
jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Minn żmien il-Covid ngħidla fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina. U la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu.
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-miruħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobża ta' kuljum atina llum, maħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanix fit tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanix fit tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa u għall-bżonnijiet tiegħu, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif issemek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħanix fit tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba.
Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana imtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin u protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek.
int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.